l il-level tal-loba Maltija tija Ija, mux kolla, peroħ għaj kollag player il-li, il-li li huwa teknikament tajjeb jitħoll fil-detal tal-loba iġ-ġifiri li l-player stanna jgħallimum kif flok jihdu tlet steps biex jgħamlu xi ħaġa għa fil-step biħed. Ovvjament, il-soħħat da il-player tejnek biex minar ma tinti tolli il-level tijak tit-tiġri iktar, tit-taqbes iktar, tit iktar b-saħtek, dawn dawnu ma għaffarijiet li biex nejtek automatikament meta inti ijet il-segwi tilab kontra minu iktar b-saħtu. ħaġa li tejna u koll naħseb ija il-li jalkem il-loba jaloba quite physical. Għemmet liftit tajt li li ma s-sena kiena din l-international friend list s-sena li jaddi. Din s-sena li jaddi t-kontra l-Italja. grek li l-Katrina Grek u koll il-filmati u permetti la semajti Katrina. il-prostet u koll il-Manuel Borċ li verament jikkumenta il-lo bit per mezza passjoni kbira. Nisma u koll anki fuq l-istazzjoni lokali tal-menita verament proset Manuel ام ذا سيرفيس ليتس سكوزني تروبيتيك موبايل فورس كان اي ميد ذا بوينت ريجسترت ان لكن ام لو البرانين اللي يهنا كنا ابارتي الصحفيز كالي لو با كويت فيزيكال ام المينتاليتي كيف نابروتش او لو با يقول لت بدج فيريلي انت تتهدم فاستر تخسر فاستر وتتكون اكثر بصحتك منتالمان Mela, dal-waqt namlu kollegament ma' Joanna Kameler, nintlop id u kon namlu kollegament ma' xa' fuq stand-by għal-ġornament minn l-Stadium Nazjonali f'Tali, taqali għallu bas li ma' Balzan dal-waqt. Mela, nix li dwar la' HF Trophy. Filip, u għanki Joe. mela. Jina sa' domanda u nix tiqo neġan sa' sej min dal nukleju eventualment ta' players ta' dal-weekend? Kemem minnum Jo, jinti t-fajdli, li un għal nazjonali ta' تالاندر 20 هما توتالمنت ديفيرنتي لا ام حفنا من نوم اللي عندهم كانت مثل المسته لا ام التيم هو بازات فوق البلايرز يجي فيري ام نخسب 12 10 الماجورانتا هما بلايرز اللي ام عندك افريج ايج زايرا لا أز... افهمني لا لا ل... كيف جيت لا اتش اف يجف... تروفي اللي سا بحسبهم يعملوها بحال يورو كواليفايرز، اللي راح يرجعوا يقولوا الليفل اللي ħajkolna, ta' taħti 30 sena biex jilħu 2 Olympic Cycles. Ġifiri jħna il naħdmu mill-challenge trofi li għaddil biex nejtek li t l-Kosovo, kien Filip kien viħet mill-punti kardinali taħda tim u meta għabviċina għatni l-Association biex njiħu over, marriċ naħdem mill-la l lafżajtum li marriċ naħdem sena sena, imma rridu naqbdu. Pjan illi ħanadmu għal futur Bdejna minn dak iż-żmien, għax kontni kif il-ħatwek, pero ħafna minn dak it-tim ta' dak u l-istestim li kan li għanna bħalissa u li ħajkun għal-ġunju għal-Euro Qualifiers. Għabel ma murra ġona, Filip, x'ifisser player malti tal-handball li kollu parteċipazzjoni internazjonali? Għafna timijiet nazjonali tal-disciplin sportivi jgergru kol mill lack of international participations. Indkom, waħda mill l-associazzjoni tilli mintkom komx regolari fi xena internazjonali. Ma dawni t-tournaments grazzi li t-organizza mha u l li t morru, Għivri, mu regolari l-international fixtures ċaġa sabiħa ħafna li meta tkun tista' tmur barra tilla. Tirrappreżenta l-pajjiżek xi ċaġa sabiħa li jien ngħid li għalmenu nista' ngħid li rappreżentajt il-Malta Ma tejn ħafna bħala esperjenza, bħala kwalità, bħala titgħallem kif trid tilab, tintegra ma' nies it-teknika li tara, dik ħafna, eżin it's a very nice thing. Mela, kollegament ma' Joanna Kamilleri, live mill-Stadium Nazzjonali ftaqali, Joanna. Ekkut, minja 58 minuta l hekk ekk fil-team ta' Balzan għadu medinjerbu jirbu l-team ta' Slima Wanderers bliskor ta' Wihet Chain, il gol li ġiskurijat mill-player Bojan Kaljevic, xut tijaw li fetax l-skor Wihet b'xejn ftit minuti qabel ma intemmet l-ewel taqsima. Sima. E, Balzan li daħlu fit-tini ta' Sima me laj l ferm izjed determinati fil-fat issa fit-tini taqsima. Sima. Kenna zewċu tijiet fit, Kena, zew em, fit minuta l-Balzan Dan xutta mira rab li islima unbat idawru f'korner, unbat fit-53 minuta ftit minuti ilu tim ta' slima bil-player potezika li javvanza ferm tajjeb, pero xutt tijaw joħroġ isalva il-goalkeeper ta' Balsan Jan Jusevic. Emmek naraw il-tim ta' slima Wanderers li Erdin jarġaw bil-possess tal ballunek kif ninsabu fis 57 minuta l Inkomplu, baktar kollegamenti biex naddulkom u kol kif ikkun jgħat l skor għal nħallu l-kollegamenta meks li ma bal Balzan u mill-ground nazjonali fta' għali għana Kamilleri għal-Sports Panorama. Grazie ħafna ġu L-wis taħar kelma li l-ek eventualment għatta ħafna li l-Associazione Internazjonali tal-Federazjoni Internazjonali tal-Handball mill-iċħafna fundata 25 sena. U Malta u koll, għattu ħames sieħt li wara snin, għara pratikament, set kunni ċelebrat 25 anniversarju, fil-Kongress tal-AHF. Il-Kongress se jisir l-Austria, Salzburg, fil-fat se kunem prezident ġdijt, għax em, fanni li jena fe meġ limit, kienem Estrodi Conference f u rridu l-lejġ tal-prezident tkunx kunxiktar min l-68 K'i Kien limit nifim ma' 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 tkunx iktar min 68 u l-present lijem liwa franċiz Ġambrijo għala għom l-68 sa' jkunem l elezzjonijiet jena na' il pilli forzi l-inċtiknajtu għafuq l il lokali l jkunem iktar chances forzi iktar għajnuna biex namlu għapparti di li għana neħdu parti barra u għal players tana tkun inċentifi. Ma namlu iktar, ikonna ċans namlu turnament għaw Malta iktar. Għax nasa pilli l-loba bekti t-tikber u li r li l ta' s-sena l s camps għal junior teams min għaw Malta għifiri u koll u barra. se l ewwel għal darba dawn dana turnaments Grazie ħafna, Lusborg, prezident tal-Associazione Maltija tal-Handball, grazie u koll il Tanti u l-Filip Mifsutli, nauguralkom u koll il-battikata tal-weekend, ovvijament, jem battalja internazjonali, dejjem tkun battikata li tkun pozittiva ħafna. Aħna pal TVN Sports, il se sen kunu għadin insegwu għank ta' konflitt mimil-ġemmu, għalix li għan kunu għadin u il-kompetizjoni ta' taħt l-20 sena setkun l Iċef trofi f-kuta il-ġorġja bejn il-7 u l-14 novembru fejn parti Malta se jipartiċpa il l l-Armenija, l-Albanija, il-Kosovo, l-Gran Bretanja u l-Moldova. Aħna sen kunu din labu fi grup B ma uguri għalek għal team Nazzjonal Malti tal-Handball. Grazie tal-li kontu Mela, se nifqu għal wafqa asira ta' reklami me nil-għaw fil-studios il president tal federazzjoni Malti tal-Tennis, l avukat David Francesacco, u għank u kol zoċ players l-u kol u ma sonon ma xena tal-Tennis lokali pa' Għassoltu jgħataw biex najdilkom xofferti għanna likom, għanna offerti speċjali, kollo nof spread, għanna kvantita kbira ta' diamonds, kvantita ta' ġojellerija dept minn ta' xil-karat, għanna ikoni, ħafna ikoni u għanki ħafna frames li kol tajbin ħafna għal eh, kull -cool okkazjoni, okkazjoni bħal grizma, bħal graduation, għal mammudijiet, għanna kvantita enormi. Aħna ma namlux merakli, Kull ma tnamlu natu nofs spread minn flokkin bijaw housey l-hwienet u jgħalaw maqom, aħna etnaddu dan liħ dirett l-ilkom. Sew smajtu l-ġorċi għajt, għalek u għawdu minn daw l-offerti favoluzi minn l-ħwinet kolla tħana tal-Grem, il-Belt, Raħal Ġdijt u Birkirkara. Miftuħin il-ġurnata kolla. Kwalifikazzjonijiet Ewropej tkompli l-avventura ta' tim nazzjonali Malti. Stadium nazzjonali ta' Ali, Malta, Slovenja, vera baroba ta' grupp FF3 tazza ta' dinja Russja 2018 nar il-ġima 11 ta' novembru live fuq TVM2 fi Disney li s li bejn il-15 u 22 sena, Top tisfen kual-sessi t-tasfenn, bale klassiku, jazz, kontemporanju, hip hop, jux-tib t-tasfini jħor, mela applika għal-Eurovision Young Dancers 2017. Din j-opportunità ta' ħajtek, Kul mandek ta' li titħol fi sit elektroniku ta' TVM, tvm.com.dent, sabiex tara il-regolamenti u anka titfa l-applikazzjoni tijak. Pero tħalli xallaxħar, għax l-applikazzjonijiet jallu fi 18 novembru 2016 ku li tkun l-ambasciatori l-ambasciatri ta' Malta fil-Univision Dance Dancers 2017. Tħalliċa l-ħaxħar, u si t l opportunita Tħalliċa l lejla u nar il li ġej fil-korsa tal se jkonna laqa doppja ta' tiġrijiet ta' zwime. Is-47 laqa tal istaġun fejn fil-wat li fil-laqa tal-lejla se jkonna tmin tiġrijiet kolla l-zwime l-tatrot, il-ħat tispikka l-aktar il-finali ta' tazza Johnny Walker għal-zwime tal-klassi Gold. Intant il-laqa tal-lejla se tkun kolla fuq distanza ta' 3140 metru, t tiġrijiet fuq din il-distanza maratona fejn fl-assenza u kol ta' tiġrijiet mill-ola klassi premier jispikkaw l-aktar il-lejla tlet tiġrijiet għal-zwimel tal-klassi gold blaw għal-wahda jitkun dik tal-klassi koper. Pero ċertament l-attenzjoni u koll ta' dilettanti jitinżel u koll tista tajt fuq il la il-sir nar il-ħat il-liġej. Din propja tkun waħda fuq tmin tiġrijiet u kol koll għal zwimel ta' trot. L-aktar importanti tkun il-finali ta' tazza Johnny Walker għal-zwimel tal-klassi gold li tibda għal-ħabta tal 4 minuti. Aħxra se jkunu zwimel parteċipanti b'numet mezzu muti bit-nejn blizzardat bit-lita soli bil erba ħamsa power to be bil-sitta la Rock, b'seba ekla superior bit-minja energy t Bit disa kurio du digital motion. ċertament l-akbar attenzjoni se tawl l-zewt zwimel l, -l zwi e digital motion u ekla superior li ġajin minn rebħa fil faż ta' semifinal ta' dan l-istess kampjonat. F'dik l-okkazjoni kienu missju għatnej li juma mizzazu Rodni Gatt. F'kommenti u kualita għanima tull din il-ġima Rodni konfermali il-li se jkunet l-Digital Motion li jkunet jibda numru ruħaxra f'din il-finali. Finali kifattilkom fuq distanza ta' metru u li tibda ħabta tal 45 minuti. Barra dan il laqta ta' il-ħatħa tinkludu kol tiġrija ta' l-klassi premier wahda normali fuq distanza 3140 By metro, u li tibda fit li ta' waġra. Għaw sensibu jibu l debri vasterbo paradise Russell Williams indigo brawlajn swan the tenure range get on kwiter uh, blekte raffi renardier oltedo durju Nelson Derm Stitch, Durio tort Kilian, ġajur Richov Carles Rui Blas Darjan u kartz dubulej tiġrija mill-aktar bilanċjata fejn fija mhux faċli wkoll issib favorit ċar. Intant il-kumplament ta' tiġrid tal-ħadd kunu riservati għażumel ta' silver, e bronz u koper, bl t tiġrija koper tkun tibda l-ħabta ta' u nofs. Barra dan wara nofsinhar fil-korsa ta' xħajma fawdex issiru kollha oħra ta' tiġrid e tal-ponijiet ta Shetland u anki ta' trott la' għalja tkun palis organizzata mil-Gozo Sports Board l għal tiġrija mistenja tibda' għal-ħabta ta' tlita u nofs. Mela għadna f'xandra diretta, l programmu huwa Sports Panorama, l-ħin is 795 in għadhom kif ħajduqwa eżattament is, edin live, fedin live ukoll anke fuq TVM dot-m-t, dan u għal-ħammess program u kif u għetkom kważen t-kelmu s tennis il federazzjoni Maltija ta' tennis rappresentata u għek mill-prezent l avukat David Farġesakko, L-ingrazzjak dr. Farġesakko, tal-li jatmana l-lejla bi' pieċiru koll fil-studio ustana Matthew Asha il-Champion lokali għal-12 il-Sena Konsekutiva rabaħ il molta Open Matthew tal-li u Miguel Galia il-li u koll tela fil-final tal-edizzjoni ta' din s-sena tal-Malt Open ma' Miguel u ma' zgur s-sienet kelmu fu l-element kompetittiv tal-Malt Open ovvjament anki vista tal lub tal-Pajzi u anki kompetizjonit lokal u internazjonali s-sena 2011 pero ovvjament nibdow blow il-komment tijak David għandil-izzak para David nishti u koll l-onet fissem TVM Sports na' ugura l-Federazzjoni Maltija ta' tennis fellu dan l-anniversarju importanti, l-anniversarju sabiħ, 5 sena mit tal-Federazzjoni Maltija tal-Tennis, illi u koll Federazzjoni bla ebda dubita xej, illi fil-passat dejjem mux biss kontribuċi tal-sport, għad development tal-sport in general, mux tal-Tennis, bis izda meta nġu noddu, għetna referi u koll għal-medalli dejjem ta' it tennis success, f internazzjonali internazjonali, mhux biss l lob tal-pajzi Iva, naħseb illi bħala sport aħna biex najtek, għandna żewġ karatteristiċi illi jiddistinguna. Law net li sport per se huwa sport illi jagħti l-opportunità li bnedem jippartikaħ għal żmien twil ħafna. Jiġifieri u sport kompetittiv li tista' tippratika għal żmien twil ħafna, speċjalment il-logħba tad-doubles. Jista' jkollok żmien, kemm ikollok żmien xorta tibqa' kompetittiv jekk tkun taf tilgħab il-logħba Min barrek naħseb li l-Federazzjoni Maltija dejjem kienet attiva ħafna u il mertu imur lej l-individwi u l-klubs li jaħdmu jitfit ma' xurxin. Jina dejjem il li x xurtijati li għanna numru sabiħ ta' klubs li għedin madwar il-gżira kolla li daw għandhom u koll biex najtek miri differenti min u għaspeċalizzat fuq coaching, għemmin huwa speċalizzat fuq l-aspet soċjali, għemmin huwa fuq l-aspet tekniku, ونحسب اللي ديك هي في الفات الصحه تاع الفدراسيوني اللي من ديفر ديفيرسيتا كبيره و ديديكاسيوني كبيره مالا ماتيو ام بروسيت اوفيمنت تاع دا سوكسيس في في المولتا اوبن انت في لينكين ماي لين جينوفيزي ربحتوا الكاتيجوري ريسبكتيفي تاع الرجيلو وانكي تاع إنتي انت ربحت دان التيتلو الاول ضربه متى كان لك بس مستشيل سنه لوم تو 26 سنه تناشيل تيتلو Kose konsekutivi. Mux na idle kif baħt kif kien dan malta U kien maħanżasik domanda kif il-nexilak il-zom la bralina laċ ar-rebħ għal-dawna s nin kolla. Jiena briħnula p-tennis meta kelli t-let-snin, kelli ummi u mis siri u kol, kienu pleje z-tnej li umma kienu numru għu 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 Ovvijament, mu ix faċ li biex tibqa til-app sena wara sena kontra l-istess players u imma jiena ġofija dajem sibt um, uh, desire biex nkompli nirba biex nkompli nkun il number one u għu għu Malta għu Davis davis u u Small Nations għalija uh, u għu gbir. għu um, uh, Miguel. Nxilek ta' sal, sal finali ta' l-edizjoni ta' dinissena, tal sena ta' l-Molto Open għandek 16 s-sena, ovjament, ta' persuas fi' training, fi' taħriċ, koċċi stijak, li uwa, rank number one f'malta. malta Meta b'dejt titla, terbaħ loba loba, unbat, ovviament, s-sita fa' l-finali, jja u kienet persuas li kienet li għafna, biex ti' kompeti fil-livelli ta' metju. Kienet diffiċ li ħafna fil-fatta li ħatma kont wasal daqsek u jisni xim dejt dejem si jertaj nerbaħ kull loba sek tibda ta' amel u dak it training kollu li tkun għamilt tsaj sħiħ. jisu tibda ta' jitkin għat jahdem u fl-akħar kien jirne xilin it lasal finali jizda metju huwa player tijab ħafna u għal-coach tijaj u kol ħafna u dejem fil-imkien Ma mhux dejjem faċli u miegħu ovvjem li mhux faċli. Fil-fatt Matthew jiena ftit anki l-paġna ta' Facebook tal-Akademja kum, Gordon Axaq Tennis li wkoll komplementata wkoll fil-faċċitaj sportivi tal-Marsa fejn. Inti qbatt tistgħu wkoll anki l-linja tal-coaching it tipprova ssib bilanċ bejn it-tellgħu elit forsi tipprovaw.

jaslu, imma ħana unbat nibdaw nifokaw fu training specifiku iktar meta jikollom iktar minna xar s-ni. m tipo, issa kontenti ħafna li Miguel li jissa jilni 6 s Wasal final, m-dissena, he made a big jump jima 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 U Marta jieb fil-Malta Open ma' players li l-om fil-top 4 ta' Malta fil-Davis Cup team għal ħafna zmin ukoll. Inti biex wasal sal finali li b'tin numru ta' tennis barranin, għabel fil-semifinali jirbaħt kontra Denzel Aġus, Miguel Minaħatijaw, Andrejtin Junior Champion. Fil-kategorja ta' nisa, u għet naraw li lejn l li stedinja u dan il-programma t-sifred dolodu fuq internazjonali u kompetittif, kien t-min titlu taħħa għara li s-sarri ċampina l-ewel darba fis sena 2007. Lejn ġenovese l-bet li l-emma u l-brenda Gali għabel waslet fil-finali repet 6-2-6-3 kontra atleta russa izzar, residenti f-Malta Alina ċerbinina. Ċerbina, ċerbinina. ċerbinina. E, Fiss semi-finali għalina kienet e, elbet lil krista d-mek. E, ma David, manistax ma' s-sikxu dwar dawn iż zowċ top ples li għanna. Għamet ju u lejn ġenoveze. Alkem, non os, milli, e, man nsemmix li l-helejn, jgħu l-pronunzja helen, helin, pelikano. تفايلة زايرة مع دا 15 16 السنة إنه كمان <applause> 14 13, 13 13 going into 14 years اللي ربحت ال European Junior جيفري في سنة 2016 اللي كانت الأول دار بلا مالتية ربحت ال Great feat أمك ال ال إذا بزاتا لإيطاليا إيفا هلين إيه فلك أنا إذا أه سان ريمو لإيطاليا أه إيه تلقيت متى كلا 12 سنة من مالطا U biex najtek xie eh, did the real thing fil-sens illi dina tista istatajt illi a player professionista. Għivri di tmur eh, tattendi l-skola, pero l-oġġettif primari taħħa uwa il-tenis din titrejnja nura tassijat twal, matul il-ġurnata, u eh, biex najtek għanda l-coach privat taħħa, sens ta' dedikazzjoni kbira, jina naf il-papa taħħa dejjem jajt li kull ma tfadallu Malta u għal-kelb. Għax il-mama taħħa, ovjament edha maħħa ta' s-sistija kif għandu jkun u em-em sens ta' dedikazzjoni kbir. Il-tenis malti bħalissa naħseb il-li jgħat mill ħjar momenti ta' bilanċ fil-sens il-li għandek tenisti bħal Matthew u il-li il-li juma tennisti il-li mu mux fil li huma top? in a couple of years ħajkun jkun at their peak, il għaliex il-loba ta' tennis fil-fema tkun fl-aħjar moment tijak in your late twenties. Il-raġuni ija il-loba ta' tennis fil-waqt li ija fizikament ritkun tkun saħtek pero naħseb li huwa iktar importanti li tkun mentalment b Fil-fat, laqwa tennis l il-lum ġurnata iktar Roger Federer, right, forsi dak u għal-leġenda ta' tennis, pero well over his 30s, uh -huh. eh, pero Novak Djokovic, u uh, għan his late 20s, u l-istess u għanadal. il-kwistjoni l saxħa mentali fit tennis hija essenzjali. Jina najt li fil-prezent Matthew Asha u għal-player stabilit u hemm numru ta' player zohra li għedin emmek għanna, ovvjament, numru ta' player zar, bħal miguel u għan plejer zaħrajn, għan palma għan farruġa, illi down to line u għedin jgħamlu progress tajjeb. Fil-kategorija ta' nisa, naħseb illi għedin għadritura ħjar. Għax il-fat illi għanna li l-lejn ġenovez illi għan stabilita. Għandek plejer oħra palma Katrina Samut illi u kol għanda l-esperienza. U mbaħt għandek numru ta' players, bħalmu maħħelin per u Francesco Kurmi, it-nejn li huma dawn għedin barra minn Malta. Helin Perlicano rebħet il european Junior Masters u l-European Championship. Dan din dinja rebħa storika, metta najdu l-Kampjonat Ewropo uwa l-Kampjonat Ewropo in-nifsu. in fil iġi ta' pajizi zar, jow ta' l-Island Games, jow ta' l-Lob tal-Mediterran. Dan edin nitkelmu l-Island, l-Germania, l-Italja, din. Eħda on the right track, illi eventualment ħiviri na' ugggur għala ħafna, that she makes it. Hellin Pericano, ija u kol player illi ħana naraw li tippar teċipa fil-Lob tal-Pajiz Izzar u fil-Fed Cup ta' dinissana. Tajtni, tajtni, reli tajba. F'tena minnotta tenisa minna reli tajba, hantik bekħen. Lob tal-Pajiz Izzar, Mejju 2017, Ejna jiddu li metju u il-lejn ikunu fost it-nejn li jintazlu, xta' il-proċedura, il-proċess internament fil federazjoni Maltija ta' Tessa, ovvijament, di għal-temet sejja, no, no, no. in kollaborazzjoni ma' Malti, imma e skunu intkom li ette proponu Kem l-atleta il-tenisa il jikun rappresentat? Erba u xe t tenisa u ġiġirġil. U jilabu. U singles, doubles and mixed. Mixed mixed doubles. Singles tiaw, doubles, moral mix. Mix bejnietom. Mix bejnietom. Kull atlet għandu posibilta ta' tlet kompetizjoniet. singles tijaw, il-doubles, umbat ħajmur għal-mix. Jena għajdu ek il-veritajja li eh, Matthew Aċa u il-lejn ġenovese għandhom ipoteka tajba fuq il-mix doubles a sempliċe raġuni illi appart il-li juma il-tennis juma il l-ola fil-ranking stana u ma -um tennis li rebħu l-axar events l laħħar open events, rebħu għometni l U il-om jilabu fl-imkien u kolli jafu il-xurxin jikomplementa il-xurxin mod tajjeb u għandhom l-esperienza t din il-kompetizjoni. Allora, għal-kem biex najtek mem l-ebda ċens perpetu fuq l-ebda kompetizjoni, pero u għagġustu koll li weħet jara li dawn għandhom possibilitajiet gbar li kunu t-tim f'dik il-kompetizjoni. Naturalment, bat, uh, fil-lop ta' singles, uh, il-ranking huwa determinanti ħafna. F'dawn l-ħar ħna uh, nah, im aħna imxejna b'mod uh, iktar rigorus ma' il rankings ma' jfissirx il-li huwa l-uniku test. Mm -hmm. uh, Il-Komitat Olimpiku Malti, u uh, aħna uh, naqblu perfettament mal-kriterju, jistidin il-players biex jiparteċipaw f-bosta tournaments internazjonali u nazjonali ma jistax jikollu kil xaħat illi ma jellab l kampjonat lokali u jipretendi kif ġili kenna illi unbat imur jirrapprezenta li l-pajiz l-lokta l-pajiz izzari illu ilu xisit ma jellab l Jidelli kenna gowl awek min ta' għali jati informaw nasa il-gowl dal-waqt grazie li l-ġowana Iva, skuzzjon l il olimpiku il-federazzjoni ta' tennis, it-nejn ninsistu ma' l-players il-li jek inti ma' tilabx fit-tournaments lokali, u anka barra minn Malta, ma' lokali u ma' essenzjali, zgur li ma' tistax ti pretendi li tintazel. Mela, Miguel, xtaq tinsaq ti trenja kuljum? Jindi trenja għad għar satej kuljum u... Masa, sedex kem ti trenja fil-ġemax, dġiħan li ti trenja kuljum, għet min Tuħu t-tenis b Trenja ħafna, trenja satej kol-jum u t fil ġimma jikolli il-fizika si għawnu f-su 2017 għatħalis lejn xie international participation? Femem, s-sena d Davis Cup, huwa tournament importanti ħafna, jieġumma mull min erba players, Maltin, un naspira li mull l-għal fil-lokali biex jenex jenitħol fil-team Nispera li jernasġie li. L-akħar komment, għamil daċġita dawra mal l-web sajtakum u tħalt fil-rankings. U osservajt li l ranking tal-ġili moral 40, 44, maxim menti tal-nisjellis tegħja firmi l-isħar. Nuqqasta parteċipassjoni me ta' t l-ġie u forse ħafna em xafna li sejjella imma ma jitlux għall-open mod kompetitiv. Il-raġuni fil verità hija li em... Numru limitat ħafna tan-nisa li huma tajbin u ta' level tajb ħafna. U hemm numru oħrajn ta' nisa li huma biex ngħidlek inqas kwotati. Okay. Uh, Il-verdà li n-numri huma inqas u għandek oħra li fil kasta lir ta' l-irġiel iż għana, tagħna din jikkompet u ed-din jitlu. Fil-każ tan-nisa għandna ġiex tennisti ta', ta level tajjeb ħafna il edin barra minn Malta. Għadda k'i kawza naqra tazbilanċ. Grazie ħafna, David Froġizakku, grazie ħafna Matthew, grazie ħafna Miguel. Għanamlu kollegament għabel mantemu l-program ma ġu Camilleri li għeda fl-Stadium Nazjonali f'tali għanna filmatu ukoll għed li nistaw nitlu bitxa lajf, għed nistaw nitlu bitxa lajf, għalek nistaw jider li matanċu ma l biħdaw labolanza ġol Ili ma nara naħseb minn 1980s dil bitċa xoll. Ma ma fajs bimela. Għanna l kollega għamet ma l-għemma ġowana għanna taw l-kurze għala. Nispraw li għala xej gravi, pero sfortunatamente jider li għanġeli serja, li mish prassi li l-ambulanza titħol fil-pitch. Daħla ħazina ta' glenza mid fuq nafdi, grazzi u il-kollega Rodney. Uh, vassallo li jtjassessina u kollum uh, federazzjoni uh, nisperaw li nafti mandu xegrafi. Giovanna, il-mikrofonu lilek. Ekku, fil-fat me fadalt uh, ftit minuti biex tintem din il-partita kif fl-axar momenti u koll il-player nafti kellu incident zaħir u ddim il-lasti b'anticipazzjoni biex uh, propju ma jisirx il-gowl. Il-gowl l-axħar gowl kien ser konna għat-tim ta' Balzan e, kien il-kross fil-fat ta' Pawlu nafti anticipa tajjeb, pero ma nafxażat ġara fin nofs il-li eh, pronti pronti l-ambulanza mill ewwel ġiet biex eh, nafti nisperaw li kollox kmura l-aħjar Una raw min l li juħor xitkun xkienet xkien l-ġara l-nafti player ta' Slimma Wanderers. Emmek kien fl-axar momenti meta kienna l-kross ta' Pawlu nafti antiċipa ta' biex ma' jisirġ dak il gol u emmek fejn u nafti weġġa. Fil-fat kienna diversi azzjonijiet, azzjonijiet ta' jibin kem ta' Slima u kem ta' Balzan ftit qabel. Fil-fat kienna well u 60 minuta li jadna ma' minnix il-kollegamenti. Sissa il-team ta' Slimo Wanderers iġibu iġibu l-gol ta' dro, kien Peter xwire pli xut jaxxut bil-gol keeper warf corner, un-bat mill-istess corner Mattias Mucciardi kun pront bid-daqqa ta' il-gol ta' Balzan. kif fadal ftit momenti naraw u kol mill-ħina liħor kem il-referi serjati għala Mario Sant, kem jgħat serjati ħin mizjut mek Em, naraw l-ambulanza toħroċ bil-mot mill-pitch fil-ground nazjonali ftaqali biex naraw kol minn flok nafti min ser jihu. بوستو فضل فتيت منوتي سليم واندررس ويهد بلسان ويهد نراو كيف سنتنتم دين البرتية كيف سا اكتر ما يدل هين اكتر اتسير تخرق نفتكروا البلسان ادين يلي دياء ويريدوا ثلاثة بونتي منها تسليمة وكل يريدوا ثلاثة بونتي اللوم مالا نراو ملي هنا لغر وكل في إيغور اخر نرى وكل شجرة ازات للنفطي ونرى وكل من في الفت سيكون ال player Aġus uh, li ser juhu post il-player uh, nafti biex u koll il-player nafti, nafti il-player ta' Balzan okay. um, naraw u koll uh, li aġu serjuħu postu mill-ħina għalli hor naraw u koll ġara eżat mill-player. Slima ujħed Balzan ujħed nad il-linja l-sports panorama. Grazie, grazie ġoħna ħafna, grazie mela. Um, danu għall-incident li uh, minna referenza... Għabel, um, jider li l-MFF mandiċ segretarju ġenerali, bħal-issa, xħiħu zgur ma kienx ħajħalli dik labbolanza titla fuq uh, investiment tal-fuq minn 50.000 foro kem, kem rajna nġidenti għar minn ek fil-Stadium Nazjonali ftaqqa l u għuraw li mandiċ i-grafi, nistenna u naraw uktar nistanaw aktar informazzjoni. Mela, l programm program permessa l-grafika, naraw il-fixtures li għanna l-futtbol s-lema balzaħan s-flej l-iktar tard Floriana Birkikara fit-8, miktar lobit fil-sejdu nazjonali għada l-loba tal-xin Hibernis laj fuq TVM2 fil-satejn għamrun Valletta fil-erba fil-Victor Stadium St. Andrews Mosta Pembroke Unbat um naddu għal-klassifikat, staw taraw emmek, basketball fit-mim il-ġimma l-għal-divizjoni tal-rġil, tal-nisa Starlights gżira 3 fit 3 fil-padrilljon tal-basketball f'Kordin, kordin t-tini divizjoni tal-rġil, Starlides nasċar mill ħat-Tritons, Marvels Power Plus kontra gżira 3 uh, fil sija l-uba principali, il-ħat St. James Hospital Shield, final tal-nisa gżira 3, Depiro fit-3-6-4, warajem il-final tal-rġil bej gżira 3 u Floriana MCP Parks il-fixtures tal-futbol tal-jan, tal-ba ġenerali ta'kom, zoċ għada e, s-sib fil-axija fil-6 u fil-9 il-program tal-ħat bid-loba tal-9 tkun Roma, Bologna, ħarsa għal il-futbol inglis, um, Premier League uh, fil-Ingilterra, fejn emmu kol tisaw taraw dal-waqt il-fixtures tal-sib u uh, tal-ħat uh, tal bi-program ta' ħames lobiet s-sebt u ħames lobiet il-ħad. Bekġina fit-tmin verament edizzjoni ta' l-program Sports Panorama. Nen grazie l mistednin li kelli f'dan il-program, mod partikola l-axħar pellin, David Franciszakko, President tal-Federazzjoni Maltija ta' Tennis, Matthew Asha, Champion tal-Molta Open, Champion Nazzjonali għal-dola ħart naċil sena, u Miguel Galia li kien f'kol finalista fil-Molta Open. Grazzi l-konta li segwejtuna, grazi il mistidnin mill molta Handball Association u mill futsal Malta Association li -e kienu maħna Abel, qabel, grazzi id direzzjoni ta' Godfrey Smith, ta' ħat grazie po' kolle u direzzjoni tal-program, grazzi po' kolle l-edmont kur l-montaċ tal-servizzi il-li kenna. Aħna l-taqaw nari ġemal dar-buħra live fuq TVM tu l-program Sports Panorama fil-seta nostra fil-laċi dal-istazzjoni sal-milkom. I was on my way for some time. I took off. Just like that. No destination in mind. Just places. Wherever life leads.